Permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Project Green u l-Fondazzjoni Puttinu Cares tħawlu l-fuq minn 1600 siġra fi spazju ta' 12,000 metru kwadru addizzjonali ġewwa l-Park ta' Benajsa f'Bir Zebbuġa. Dawn is-siġar fosthom taċ-ċipress u tar-rummien li huma ffinanzjati mid-donazzjonijiet Bris Puttinu Cares huma mamra wkoll b'sistema ta' geotagging sabiex id-donaturi jkunu jistgħu jsegwu l-progress tas-siġra mħawla online. Bħalissa din iż-żona hija magħluqa għal pubbliku minħabba li s-siġar għadhom sensittivi għas-sempliċi raġuni li dawn għadhom kif jiġu mħawla u faċilment tista' sseħħilhom il-ħsara. La darba s-siġar joħorġu minn dan l-istadju, iż-żona se tkun tista' tigawda mill-familji. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Project Green Steve Ellul li spjega kif wara li nfetħet l-ewwel fażi fil-Park ta' Benajsa issa qed isir ix-xogħol fuq it-tieni parti. Kull waħda minn dawn is-siġar hemm tagg li ġib l-isem tad-donatur jew inkella tal-persuna jew il-familja li għaliha din is-siġra hija ddedikata. Kull wieħed u waħda minn dawn id-donaturi issa rċivew link speċifiku permezz ta' email u anke bitri apposta sabiex kull persuna għalkemm dan il-post għadu magħluq għall pubbliku sabiex nagħtu ċans il dawn is-siġar jikbru aktar. Kull persuna però tista' tara ritratti ta' din is-siġra rispettiva tagħhom u kif tkun qiegħda tikber. Huwa spjega li lan wara din l-inizjattiva ma kienx biss dak ta' forestazzjoni, iżda wkoll għajnuna għall-għan nobli. Il-ħsieb wara illi mhux biss ikonna 12,000 metru kwadru ieħor ta' park ġdid imma fl-istess ħin ngħinu lil din l-inizjattiva tant importanti għall-poplu Malti. Barra minn hekk huwa spjega kif aktar siġar ta' din ix-xorta bl-istess għan ġew mħawla fi ġnien li se jiftaħ daq tal-pubbliku fil-Mosta. Fil-fatt hekk kif il-maratona Bris Puttinu Cares tinsab qrib il-ħaddiema tal-Aġenzija Project Green ġabru somma sostanzjali bejniethom għal din il-kawża ġusta li ma somma se tiġi rdupjata mill-Aġenzija. Matul l-aħħar ġimgħa il-ħaddiema kollha ta' Project Green sabu l-ħin ukoll sabiex jagħmlu inizjattivi bħala kumpanija bħala aġenzija sabiex jiġbru donazzjonijiet għal Puttinu Cares li ma' donazzjonijiet issa ġew irdupjati mill-Aġenzija u jawgura tajjeb ukoll għal maratona li se tkollha Puttinu Cares fl-aħħar ta' din il-ġimgħa.